Skomdi bil-mistoqsijiet tagħna, skomdi bid-domandi dwar il-kollega tagħhom Rosjen Kutajjar wara li saqsejna 4 ministri tal-gvern li jinborġ Anton Refalo, Jose Herrera u Giulia Farrugia Bortelli. Issa kien imiss li nistaqsu li segretarju parlamentari Clifton Grima x'jaħseb dwar Rosjen Kutajjar. U bħal sħabu kien skomdu meta saqsejnieh jekk hux komdu jaħdem ma' Rosjen Kutajjar wara li nstabet ħatja ta' ksur ta' etika bil-mod kif daħlet ammont kbir ta' flus minn senserija fuq proprjetà fl-imdina il rid jixtri Jorgen Fenek. Kemm komdu taħdem ma' Rosjen Kutajjar? Jiena komdu naħdem ma' min kull għandu l-interess tal-pajjiż għal-qalbu, allura ħankompli nagħmel kif dejjem għamilt nibqa' naħdem. Clifton Grima qal li għandu fiduċja fl-istituzzjonijiet, iżda ma weġibx jekk għandux fiduċja f'Rosjen Kutajjar. Għaliex jitkom tibqgħu taqbżu għalija bħalma kontu qed tagħmlu għal Konrad Mizzi? Jiena li nista' ngħidlek huwa li ħankompli naħdem propju kif diġà għadlek l-proċess fuq Rosjen Kutajjar huwa wieħed li huwa għaddej inħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu. Jekk verament għandha fiduċja fl-istituzzjoni tagħna, naħallhom jaħdmu. Jiena personalment għandi fiduċja fl-istituzzjoni tagħna u ħanara propju il-proċess kollu kif ikun qed isir. Għandek fiduċja iżda f'Rosjen Kutajjar? Grazzi. U għal domanda wara l-oħra, is-segretarju parlamentari baqa' jevita milli wieġeb b'mod dirett. Onorevoli, qed tħoss li Rosjen Kutajjar mhux timxi sew li ma reżenjax? Meta wieħed jitkellem dwar il-riżenja u meno ta' l-Onorevoli Kutajjar naħseb li diġà rriżenjat mill-siġġu tagħha fil-kabinett. Deputat. Il-deputat kif taf inti sewwa ħafna huwa xi ħaġa li s-siġġu jtuwlek il-poplu u naħseb li dik hija deċiżjoni totalment differenti minn dak, però bħala riżenja iva diġà naħseb li Rosjen Kutajjar refat ir-responsabilità tagħha. Grazzi ħafna. Fl-aħħar jiem komplet tikber il-pressjoni fuq id-deputati tal-gvern dwar kif se jwieġbu għal kollega tagħhom wara li għażlet li son posta fil-grupp parlamentari laburista. Robert Abela evidenti li jinsab komdu b'dan kollu għaliex ma keċċijiex u l-unika deċiżjoni li ħad wara kien li ma jiddeċidix.